F'residenza fi Triq id-Duluri fil-Pjetà, uffiċjali tal-Animal Welfare wettqu ħidma intensiva biex jinħarġu numru ta' klieb li allegatament kienu qed jinżammu fi stat ħażin. Kollox inħarġu 21 kelb, 19 minnhom tar-razza Pomeranian fil-waqt li 2 l-oħra huma tar-razza Chihuahua. Fost dawn kien hemm 6 ġriewi. Kien għal-ħabta tal-10 ta' filgħodu meta l-uffiċjali flimkien mal-pulizija waslu quddiem din ir-residenza u malli ddaħlu ġewwa sabu li l-klieb kienu fi stat ħażin. Fil-post iddominat riħa qawwija fosthom ta' urina u ħmiġ tal-klieb. Uffiċjal tal-Animal Welfare li tkellem ma' Net News għalinna li madwar 5 klieb tar-razza Pomeranian qegħdin ibatu minn xi tip ta' virus u għalhekk kellhom jittieħdu l-isptar b'ambulanza separata għal aktar investigazzjoni. Il-bqija tal-klieb kellhom jittieħdu l-isptar ukoll f'ambulanza oħra biex isiru aktar check-ups u investigazzjoni. Il-pulizija min-naħa tagħha qed tinvestiga l-każ.